meta tiftħilhom in-naħal, ma tkun naħla Maltija, in-naħal Malti jibda jiġi madwarek u tgħid il-lamis għall-ewwel da x'ħajamel. Imma jekk toqgħod tot kemm il-darba attakkak, għax tinduna jekk jattakkawk. Għax jekk jattakkawk letteralment jiġu fuqek u joqogħdu jaqbdu miegħek. U jekk tot kemm il-darba jattakka, ikkumparat ma' kemm jagħmel aġeb u kemm jagħmel storbju, ftit li xejn jattakka. Imma li sibna wkoll huwa n-naħal Malti għandu iktar qabilta biex jipproteġi ruħu kemm minn ċertu annimali Malta li jistgħu jattakkaw bħal ċertu żnażan. Minn barra f'hekk ukoll ċertu insetti, ċertu mites partikolari li jgħidula il-veroa li toqgħod fuq in-naħal, letteralment tgħix fuq in-naħla tixrob mill-likwidi ta' ġon naħla u jekk tant iddumu u